Il-President Mirjam Spiteri de Bono irritornat minn Londra fin fil-jim li jaddew rat mil-qrib il-frotta l-hidma tal malta Community Chest Fund u entitajiet uħra biex il-Maltin li kollom zon trattament barra minn pajjiżna ikunu assistiti blaħjar mod possibli. Matul din iż-żjara l-Presidenta Malta kienet ta' minn uffiċjali tal-Malta Community Chest Fund li assistu li pazjenti pazienti f modi sa il bidu ta' d-djani u sa kem ikunu f-Londra matul l-kors kollu ta' trattament ta kol mal-lir jirritornaw lejn Malta wara l-kura. Iżjara tal-President Flondra bdiet blaqa mal-pazjenti Maltin rikoverati f'Satin kif ukoll ma' Il-President kellha wkoll zjarat fil-Great Ormond Street Hospital u St. Bartolomew's Hospital u rat mliqrib il-ħidma li ssir minn entitajiet oħra biex il-Maltin Flondra jirċivu l-aħjar servizzi. L-impenji tal-President kienu jinkludu kol fis fissi ta' Putinu Kers fejn għet jimbnew appartamenti ġodda, rip l-sbtar fejn il-pazjenti maltin jirċievu l-kura. Il-President Spiteri Debonu zaret il-Komissjoni Olja ta' Malta fejn il-taqat mal-Komissarju Oli Malti Emanuel Mallija u mal-ħaddima. Iż-żjara tal-President ġit fitmima b'avveniment organizzat mill awtorità Maltija a Turizmu u li serva bħala promozzjoni tal-istorja u l-wirt gastronomiku ta' Malta.